Kienu diversi reazzjonijiet li segwew l-aħbar li mis-sena skolastika li jmiss mhux se jsiru aktar eżamijiet ta' nofs is-sena fl-iskejjel primarji u sekondarji tal-Istat. Minnu pożittiv li tfal se jkollhom aktar ċans jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom u minnu xettiku. Iżda il-Ministru tal-Edukazzjoni Bartolo assigura li t-tneħħija tal-eżamijiet se tfisser żieda ta' affarijiet ġodda li jgħinu lill-istudenti jitgħallmu aktar. L-importanti hu li nifhmu li bit-tneħħija tal-eżamijiet ta' nofs is-sena l-istudenti se jirbħu ħafna aktar żmien biex ikomplu jitgħallmu. Il-Ministru spjega l-kunċett tal-assessjar matul is-sena kollha mill-għalliema bilan ikun li jola l-valur tat-tagħlim miksub mill-istudenti tul il-vjaġġ edukattiv tagħhom. Waqt li qed jagħmlu qegħdin ikejlu kemm qed jitgħallmu t-tfal biex fejn jaraw li mhux qed jaslu jgħinuhom dak il-ħin. Mhux tgħinhom jew tipprova tgħinhom jew ma tgħinhomx wara li joħroġ ir-riżultat tal-eżami. Dan kollu se jfisser li jiżdied il-ħin disponibbli għall-għalliema biex jagħllmu pass meqjus. Il-bidla li se tidħol fis-seħħ mis-sena skolastika 2018-2019 hija possibbli wara konsultazzjoni wiesa li l-Ministeru kellu ma' rappreżentanti tad-diversi msieħba fosthom edukaturi, studenti u ġenituri. Waqt li qed intejbu l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-għalliema qed intejbu wkoll l-esperjenza edukattiva għat-tfal tagħna. U allura għalhekk ifisser li dan mhux kwistjoni tal-qisek qed tneħħi xi ħaġa, da qed iddaħħal mod aktar b'saħħtu kif isir it-tagħlim għax aħna li jinteressana hu li ma nħallu lil ħadd jaqa' lura, imma fl-istess ħin ma nżommu lil ħadd lura.